Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg intażlet mill-organizzazzjoni prestiġjuża Friends of Europe bħala waħda minn 40 mexxejja żgħażagħ Ewropej b'rikonoxximent tal-impatt pożittiv li qed ħalli fil-ħidma politika tagħha. Buttigieg bdiet isservi fil-Kabinett Malti fl-2022 bħala l-iżgħar membru tal-Kabinett ta' Roberta Bela. Fuq il-midja soċjali l-Prim Ministru feraħ lil Buttigieg u sostna li hu kburi li l-Partit Laburista qed ikompli jipproduċi politiċi ta' talent li jmexxu riformi importanti lejn soċjetà aktar ugwali u inklusiva. B'reazzjoni għal rikonoxximent li ngħatat f'kumment lil One News, is-Segretarju Parlamentari qalet li dan l-unur ikompli jagħtiha aktar kuraġġ u determinazzjoni biex tkompli taħdem fil-ħajja politika ħalli tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies u tgħinhom jilħqu l-aspettattivi tagħhom. Ovvjament, it-tini aktar motivazzjoni u timlini aktar ħeġġa biex inkompli inresa il qudiem numru ta' reformi u numru ta' emendi li jaslu għal aktar ugwaljanza. Nirringrazzja dejjem il-Partit Laburista li dejjem hemmen fiż-żgħażagħ dejjem tagħna dik il-pjattaforma. Ovvjament nagħti ringrazzjament tiegħi lill-Prim Ministru Roberta Bela li ħatarni fil-kabinett tiegħu u l-messaġġ tiegħi hu illi il-politika joqgħodha mill-isbaħ sabiex tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. U dan huwa proprju dak li ser inkompli nagħmel fil-ħidma tiegħi u inħares il-qudiem illi nollu l-livell ta' Malta anke fuq livell Ewropew. Sa dan it-tant il-Partit Laburista fi stqarrija tenna kif din il-lista miġbura mill-akbar think tank fl-Ewropa kull sena tara li ma' personalitajiet żgħażagħ ikunu qed jagħtu prova fil-karriri varji tagħhom u qed jikkontribwixxu biex isawru l-identità Ewropea. Il-Partit Laburista kompla jgħid li dan l-unur prestiġjuż għal Rebecca Buttigieg u taġġieħ għalija personalment għal Malta u anke għall Partit Laburista li dejjem ta' spazju u hemmen f'ħiliet u talenti taż-żgħażagħ Maltin.